31 ta' Ottubru, il-31 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna fil-100 anniversarju mit-twaqqif tal-Parlament Malti. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom.
Aziz President tal-Parlament Malti, Prim Imħallef, Ministri, Membri tal-Parlament, nawguralkom dan l-ewwel ċentinarju ta' din l-istituzzjoni daqshekk importanti fil-qafas kostituzzjonali ta' pajjiżna. U nitolbu ħafna għalikom. Niftakru wkoll f'dawk li ġew qabilna b'sens ta' gratitudni u nitolbu wkoll għal ġenerazzjonijiet futuri li jridu jkomplu is-sens ta' demokrazija f'dan il-pajjiż. Fil-bidu ta' din il-qudiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. U f'kull mument ta' ringrazzjament tiġina f'omna u f'qalbna it-talba li għallimna il-Qaddis Malti San George Preka. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom uti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Dominus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu l-wedi tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Isma' o Iżrael, ħobb lill-mulej qalbek kollha. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Ibża' mill-mulej Alla tiegħek billi int, ibnek u bin ibnek tħarsu dejjem lejn il-liġijiet u l-kmandamenti kollha. Li jien qiegħed nagħtik biex int ikollok omor twil. Isma' o Iżrael, u ħu ħsieb għamilhom biex ikollok il-ġid u toktor ħafna. Bħalma wiegħed il-mulej Alla ta' missirijitek li jagħtik art tnixxi ħalib u għasel. Isma' o Iżrael, Alla tagħna l-mulej, il-mulej waħdu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha u b'saħħtek kollha. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qiegħed nagħtik illum. Il-kelma tal-mulej. Salmi responsorjali. Inħobbok mulej għawa tijaj. Inħobbok mulej għawa tijaj. Inħobbok mulej għawa tijaj. Il-mulej blata tijaj. Fortizza u ħellis tijaj. Inħobbok mulej għawa tijaj. Alla tijaj, sur tal-ken tijaj u tarka tijaj. Għawa ta' salvazzjoni tijaj u ken tijaj. Insejjaħ il-mulej li ju ta' minni faħru. Unkun meħlus mill-ledewa tijaj. Inħobbok mulej għawa tijaj. Ħaj il-mulej imbireku, il-blata tijaj. Ikun imfaħħar Alla ta' salvazzjoni tijaj u jkabbar ir-rebħ lis-sultan tijaw. Juri mħabtu mal-midluk tijaw. Inħobbok mulej għawa tijaj. Qari mill-litra lill-Lut. Ħuti, dawk tal-imoddi kienu jsiru qassisin fat kbir għax minħabba fil-mewt ma kinux jistu jibqu għal dejjem. Imma Ġesu, billi jibqa' għal dejjem, għandu saċerdozju li ma jintem qatt. Għalhekk ukoll huwa jista' jsalva għal kollox lil dawk li bih jersqu lejn Alla, la darba hu jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dan hu
ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jaf jott għalina qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ, mill-dinbin, merfuħ il-fuq mismewiet li m'għandux bżonn bħal-qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sagrifiċċju. L-ewwel għad-nubit tiegħu stess, imbagħad għad-nubit tal-poplu. Danu għamlu darba l dejjem meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi tqiegħed bħala qassisin il-kbar bnedmin illi huma dgħajfa. Iżda l-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben illi ġie magħmul perfett għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Rodnu ħajl lill-Alla. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid Ġesu, u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu u staqsih. Liema wieħed fost it-mandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu. L-ewwel wieħed huwa dan. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Qallu l-kittieb, sewwa jattejt Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u li tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sagrifiċċju tal-ħruq u mis-sagrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm kien wieġeb bil-għaqal qallu: m'intix il-bogħod mis-saltna ta' Alla. U ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. L-għarif tal-liġi jixtieq ikun jaf li mija l-liġi li għal-pedament ta' kollox. Li ma wieħed fost il-kmandamenti, fost il-liġijiet li għandna. U għal-ewwel. Ir-risposta ta' Ġesu tinġabar f'kelma waħda li rrepeti darbtej. Ħobb
lil-Mulej, ħobb lil-Lajrek. Ġesu fl-ewwel parti ta' din risposta qiegħed jislet silta mill-qari li smajna fil-bidu mill-ktieb tad-Deuteronomju. Kien il-ktieb tal-liġi għażiż għall poplu ta' Alla li għal diversi drabi jistieden il-poplu lill-Iżrael biex jisma'. Isma' Iżrael, isma' Iżrael. Imma mbagħad jistiednu wara smieħ għall-imħabba, ħobb lill-Alla. Ġesu jaqgħad dan il-kmandament ma' kmandament importanti ħafna lih. Jgħidlu t-tieni u dan, ħobb lil-Lajrek bħalek innifsek. U ma jgħidx kmandamenti, imma jgħid ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. Għal Ġesu l-imħabba ta' Alla se nesprimuha fl-imħabba lejn il-proxmu, lejn qarna, lejn xulxin. Eżis membri tal-Parlament Malti, Aziz President tal-Kamra tad-Deputati, intom tiċċelebraw il-100 sena mit-twaqqif ta' din l-istituzzjoni tant importanti, tant għażiża għalina, li twaqqfet b'riżultat tal-Kostituzzjoni tal-1921 u l-Parlament ġie inawgurat propju ftit xhur wara. Nistidinkom biex fil-qalb tagħna nogħżu dawn iż-żewġ verbi li l-kelma ta' Alla tippreżentanna llum providenzjalment kif qed tinqara fil-knejjes kollha madwar id-dinja fil-31 ħadd matul is-sena. Isma' u ħobb. Il-kelma Parlament anke fl-etimoloġija fl-eruq tagħha twassalna biex niftakru f'min jitkellem. Parlare, parlament. Imma biex xi ħadd jitkellem bis-sens irid ikun hemm min jisma', min jiskot biex jisma'. U ikun ħela ta' enerġija jekk aħna nitkellmu u nisemgħu u da kollu ma jwassalx għall-imħabba konkreta. Aħna fl-istruttura tal-liġijiet ta' pajjiżna inqisu il-Kostituzzjoni tar-Repubblika bħala il-liġi pedament, il-liġi fondamentali, il-liġi bażika. Ġesu imur lem mill-liġijiet kollha. Saħansitra nistgħu ngħidu anke mill-kostituzzjonijiet. U jmur għall-qalb tar relazzjonijiet ta' bejnietna. Ta' relazzjonijiet li se jkabbru lil kull wieħed waħda minna u se jkunu tassew ta' ġid għal kulħadd, jippromovu il-ġid komuni. U dan l-atteġġjament huwa l-atteġġjament tal-imħabba. Il-kelma ta' Alla tistedinna nisimgħu lill-Alla, imma Alla jkellimna wkoll permezz ta' sħabna, tal-poplu tagħna. Jiena nixtieq nirringrazzjakom ta' kemm fl-istituzzjonijiet tal-Parlament hemm spazju li dejjem qiegħed jikber biex ikun hemm dialogu kontinwu mas-soċjetà. Fit-tħejjiet tal-liġijiet, f'dak kollu li tagħmlu anke fl-investigazzjonijiet tagħkom, il-poplu jirringrazzja l-Alla meta ikollu min jisimgħu u min jixtar dak li jixtieq jgħid. Imma intom, ir-rappreżentanti tal-poplu,
eletti demokratikament, intom ukoll il-leħen, il-qalb u l-kuxjenza tal-poplu. Din hija responsabilità mhix żgħira. U d-diskussjonijiet ta' bejnietkom iridu jkunu risposta għall-aġġ li l-poplu għandu għat-tajjeb, għal-veru, għas-sewwa, għal-ġustizzja. Ippermettuli ngħidilkom li anke l-eżempju tagħkom huwa importanti u essenzjali. F'dinja fejn id-dibattimenti tagħkom huma nxandra, ħafna drabi b'mod dirett. Taqgħu qatt tat-tentazzjoni li kif jgħidu l-Ingliżi to play to the gallery biex inti tagħmel show lanqas bil-kollega u avversarju tiegħek. Anzi, dan l-aċċessibilità tad-dibattiti u l-proċessi kollha li jsiru fil-Parlament hija responsabilità biex wieħed jagħti eżempju ta' ċiviltà fid-dialogu, ta' proprjetà fil-kliem, ta' modestja fl-atteġġjamenti, ta' eżempju sabiħ fl-aġir. Għaliex jekk fil-Parlament ikun hemm il-kankru tat-tribaliżmu, tal-firda, tal-pika, tal-ġlied, kif nistgħu nfejqu il-ġerħat li kultant ikollna fostna fis-soċjetà. Jiena nawguralkom ukoll li l-leġiżlazzjonijiet li tiddiskutu u tapprovaw kif hu r-rwol kostituzzjonali tagħkom ikunu dejjem għal ġid komuni. Wara kollox il-prinċipju tal-liġi tajba hija din li hija frott u proċess ta' raġunar magħmul min għandu l-awtorità għal ġid komuni. Alla ħares il-liġi tkun biex tiddefendi interess partikolari jew interess ta' partit. Il-liġi qiegħda hemm biex tesprimi il-ġustizzja fis-soċjetà, ir-rettitudni fil-pajjiż. Jiena nifhem ukoll li intom parti minn xibka kbira feliċi ta' parlamenti madwar id-dinja, ta' istituzzjonijiet oħra li minkejja d-difetti ta' kull wieħed u waħda minna jippruvaw jagħtu kontribut mhux biss għal pajjiżhom imma għal dinja aħjar. U t-talba tiegħi fuqkom illum fisem il-poplu tagħna hija li aħna niċċelebraw il-100 sena ta' din l-istituzzjoni importanti. Mhux biss nawguraw la futur għax dak ifisser li aħna nibqgħu ngħixu, nirrespiraw u ngawdu ambjent verament demokratiku. Wara kollox il-Parlament waqqaf meta kellna kriżi fid-demokrazija. U allura jalla din l-istituzzjoni ikollha ħajja twila. Imma l-appell tiegħi wkoll li huma ġenerazzjonijiet ta' għaddejja vera li jagħtu ħajjithom bħalma tagħmlu intom għas-servizz tal-poplu. U li huma li jagħmlu liġijiet ifittxu mhux l-interess partikolari jew partiġjan, imma l-interess u l-ġid ta' kulħadd. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kullu li jidher u dak li ma jidirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem salbuha lina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben. Li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nisqar ma'mudija waħda għal-maħfra tad-dubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imdawlin u mqanqlin mill-kelma ta' Alla jew nresqu qudiemu t-talbiet tagħna biex ikonna l-qawwa nwettqu dak li nebbaħna l-Ispirtu tiegħu. Għall-Knisja biex immexxija mill-Papa Franġisku flimkien mal-isfijiet tkun dejjem qawwa fid-djufija, tama fil-qtieħ ta' qalb u dawl fid-dlam għall-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex imqanqlin mill-imħabba u mill-ġustizzja tiegħek jilleġislaw dejjem b'servizz lejn il-ġid komuni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-politiċi biex ma jfittxux lilhom infushom u l-interessi personali tagħhom. Iżda jagħtu lilhom infushom għall-ġid ta' dawk li jafdawhom bl-awtorità, anke bl-eżempju tajjeb tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk kollha li jgħixu f'Malta biex jirrispettaw lil xulxin u jgħixu l-valuri li kienu u għadhom il-pedament tan-nazzjon Malti. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min imġarrab fil-mixja tal-ħajja biex qatt ma jċedi għad-diffikultajiet u jsib fina l-koll l-għajnuna li jeħtieġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal membri parlamentari Maltin li għaddew għal ħajja ta' dejjem biex jieħdu l-ħlas li jistoqilhom fil-ħajja li ma tintemx. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' Missier dawn it-talbiet li bl-umiltà kollha ressaqna quddiemek. Għatina l-għajnuna biex dejjem infittxu li ninbdew fil-familja waħda tiegħek fuq din l-art. Sa ma ssejħilna biex ninaqdu miegħek għal dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħala offerta safja li tniżżel fuqna il-kotra tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwilet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dussija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġeratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqruk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu paċi xuxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infeja.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċivihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċ ta' Kristu.
Naslu fit-tmiem din il-quddisa tal-Ħadd li matula ġie mfakkar il-100 anniversarju mit-twaqqif tal-Parlament Malti. Għada, l-1 ta' Novembru, festa tal-qaddisin kollha, fid-9 ta' filgħodu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi se jiċċelebra l-quddisa ta' kuljum mill-Kurja tal-Arċisqof. Din tixxandar fuq TVM, Knisja.mt u newsbook.com.mt. Fil-għaxija, fis-6:30, l-Arċisqof Charles Scicluna jiċċelebra quddisa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta u matula jilqgħu uffiċjalment żewġ seminaristi bħala kandidati għas-saċerdozju. Din il-quddisa tixxandar fuq Knisja.mt u newsbook.com.mt. L-insara huma mħeġġa jattendu għal din il-quddisa filwaqt li jibqgħu jiġu mħarsa il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.